Għat-tieni sena, pajjiżna se jerġa' jospita round ta' Super League Triathlon fit-19 u l-20 Ottubru. Dan l-avveniment sportiv li jaqqat f'tellieqa waħda l-awm il-ġiri u ċ-ċikliżmu iġib uħud mill-aqwa smijiet magħrufa fl-isport ta' triathlon. F'avveniment f'Londra tħabbar li t-tellieqa għal darb'oħra se tittella madwar il-kottonera b'enfasi fuq il-birgu. It-triathlon f'pajjiżna tifforma parti minn kampjonat dinji bit-tlielaq f'Jersey, Ottawa u Singapore fost l-oħrajn. Il-fundatur u kap eżekuttiv ta' Super League Triathlon, Michael Dulst, spjega li l-ikbar ħaġa li attirat it-triathlon lejn pajjiżna hija l-veduta li l-port il-kbir joffri waqt it-tellieqa. We have created as a stadium-like feel in a city, and that's one of the reasons why we chose to go to Malta, because it's a beautiful environment. We are right at Burgu, right? So you have the Grand Harbour Marina, you see the Valletta on the backdrop, right? So we are able to have the best athletes in the world, Olympic medalists, race in this beautiful setting and be able to tell the story of performance in a beautiful backdrop. Il-madwar 60 atleta professjonali li mistennija jikkompetu mhux ġejjin biss Malta għat-tellieqa, iżda wkoll biex jedukaw dwar l-effetti pożittivi tal-isport u ta' ħajja attiva. Our athletes are there and they're doing also outreach to the community, right? So we go into the community, we spend time with the kids, we spend time with schools, and we teach them about healthy living, performance, picking up swimming, biking and running. Preżenti għat-tneddija tat-tellieqa kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi li fisser kif minn barra li pajjiżna qed jospita avvenimenti ieħor ta' kwalità, dan l-avveniment se jixxandar madwar id-dinja quddiem udjenzi ta' miljuni ta' persuni. Il-Kottonera, l-Birgu u l-Bastions u l-Grand Harbour tagħna ikun jistgħu jarawh biex ngħidlek promotion tiegħu madwar id-dinja kollha kemm fl-Asja kemm l-Amerika. Il-Ministru Mizzi qal ukoll li bħalissa għaddejja ħidma biex fix-xhur li ġejjin ikompli jiġi attirat turiżmu sportiv bħal dan, fosthom bit-training camps għal klabs tal-futbol fix-xitwa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.